il-kol kemm aħna naqblu li jekk inkunu inkwetati jew mdejqin b'xi ħaġa, anke jekk immorru fl-ikbar festa jew nagħmlu l-isbaħ safra, anke jekk nixorbu ħafna mbejt u nistgħu għall-fejt jew kif jagħmlu llum mhux hekk jieħdu xi ftit ħaxixa jew xi ftit droga, imma dak l-inkwiet li hemm fil-qalb mhux se tneħħih. Ma tneħħiex. Għax il-ferħ u l-inkwiet jibda mill-qalb, minn ġol qalb. U xi darba l-inkwiet u d-batija laqas tiddependi minn kemm ikollna problemi. Xi darba tara bniedem li jkollu ħafna problemi, imma tant fil-qalb tiegħu, fil-fond ta' qalbu, ikollu paċi illi jagħġbek, li jagħġibna. Il-paċi vera u l-inkwiet veru joħroġ mill-qalb. Il-ferħ veru joħroġ mill-qalb. U dan hu dak li jgħidilna l-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum jistedinna il-kol kemm aħna biex inħarsu lejn nfusna u nsibu fil-fond tal-qalb tagħna għajn ta' paċi, għajn ta' serħan il-moħħ, għajn ta' serħan il-qalb. Il-parroċċa għalhekk isservi, il-parroċċa ma sservix biex niddevertu, nistgħu niddevertu b'elf mod. Il-parroċċa ma sservix biex niltaqgħu, nistgħu niltaqgħu b'elf mod. Il-parroċċa ma sservix biex niffesteġjaw, nistgħu niffesteġjaw b'elf mod. Illum bħalma tafu intom mhux hekk, aħna bħala Knisja foqra għal ħdejn organizzazzjonijiet oħra fejn jidħlu festi, fejn jidħol divertiment, aħna foqra u foqra ħafna. Imma l-Knisja sservi, Ġesu iservi biex ifejjaqna fil-qalb. Ifejjaqna fil-qalb, jagħtina il-paċi vera. Hekk intom għandkom grazzja kbira hawnhekk f'din il-parroċċa li tqimu misteru sabiħ, misteru illi jirradja il-ferħ. Il-ferħ. Marija u Elisabetta splużjoni ta' ferħ. Splużjoni ta' ferħ. Ferħ ħireġ mill-fond tal-qalb ta' dawn iż-żewġ nisa li kellhom problemi. Kellhom problemi. Immaġinaw Marija tmur ant Elisabetta tqila b'tarbija li mhix minn ta' żewġha. Immaġinaw xi problema. Immaġinaw Elisabetta ferħana iva għax tqila fix-xuħitha, imma l-biża, l-inkwiet, id-diffikultà, mara anzjana, x'se jiġri fit-tqala, x'se jiġri mit-tarbija. U minkejja dan l-inkwiet splużjoni ta' ferħ, il-ġrajja li intom tiċċelebraw fil-festa tagħkom. Allura din hi l-ispeċifiċità, dan hu dak li l-parroċċa isservi għalih biex tagħtina, biex tgħinna nilħqu il-paċi vera ta' qalbna. L-Vanġelu jolqot il-qalb. U llum Ġesu fil-Vanġelu jgħidilna affermazzjonijiet veritajiet tas-sew sbieħ. L-ewwel qabel kollox. Jekk ama jipprova jmexxi lil ama, it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. X'irid jgħidilna Ġesu? Minu dak li mhux ama? Minu dak illi jista' jgħid għandu l-jett illi jgħid isma' jiena m'iniex ama u se mmexxi lill-oħrajn anki jekk huma omja, jekk mhux Ġesu. Jekk mhux Ġesu. Aħna l-kol kemm aħna xi ftit jew wisq omja. Il-kol kemm aħna. Saċerdoti u lajċi, reliġjużi u maħniex. Il-kol kemm aħna ngħixu xi ftit jew wisq fl-ama. U din il-verità tagħtina ħafna paċi fil-qalb. L-ewwel qabel kollox, jekk nieħdu xi żball fil-ħajja, mhux se taqa' d-dinja, ma weqgħetx id-dinja. Għax il-kol kemm aħna għandna l-ama tagħna. Xi drabi għama li lanqas nindunaw bih, ħafna drabi ma nindunawx bih. Għalhekk Ġesu ħalla il-Knisja, ħalla s-saċerdoti, ħalla l-parroċċa fejn aħna nistgħu
mhux biss nitolbuh maħfra, mhux biss nagħmlu esperjenza tal-ħnina tiegħu, mhux biss nimtlew bit-tama qegħdin fis-sena tat-tama, imma wkoll fuq kollox ukoll nitalmu naċċettaw il-xulxejn, nitalmu nħennu għal xulxejn, nitalmu nilqgħu lil xulxejn. U din l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla issir konkreta fil-ħarsa ta' ħlewwa, fil-ħarsa ta' ħnina ta' ħija, ta' oħti, ta' dawk li qogħdu ħdejja, ta' dawk li forsi jinstajt weġġajt b'xi mod. Din l-imħabba ta' Alla issir konkreta propju fil-komunità tal-parroċċa. U bir-raġun Ġesu jkompli jgħid, allura jien ma nistax niġġudika, ħadd minna m'għandu l-jett li jiġġudika. Għaliex? Għax jekk aħna nippruvaw naqelgħu nneħħu t-tibna minn għajnħuna, se niżbaljaw żgur. Se niżbaljaw żgur. Għax għadna m'għandunajniex, jien inkun għadni m'għandunajx bit-travu li hemm f'għajnejja. Ħafna drabi it-travu li hemm f'għajnejna diffiċli biex narawh. Ma nafx jekk tiġrilkomx, imma kemm il-darba jien nuża n-nuċċali biex naqra. Kemm il-darba jien infittex in-nuċċali u jkun qiegħed ma' għajnejja, ikun qiegħed fuq widnejja u nfittex in-nuċċali. Għaliex? Għax ħafna drabi dak li huwa l-iktar evidenti, dak li jindunaw l-iktar bih l-oħrajn, jiena ma narax, jiena ma nindunax bih, jiena ma narfux, jiena ma nafx forsi li jien bniedem nervos. Forsi jiena ma nafx li jiena bniedem li nieħu għalija, forsi jiena ma nafx li jiena bniedem sensittiv. U mbagħad niġġudika u ngħidlek inti hekk, u inti hekk, u inti hekk. U ninsa jew ma nafx li jiena wkoll għandi djufijiet tiegħi. Kemm ipoġġielna saqajna mal-art Ġesu. U allura jgħidilna Ġesu illi hu jiġġudikana għal raġuni waħda. Mhux biex jippunta subajh lejna, imma jiġġudikana biex jgħinna nħossuna mill-qwejn, aċċettati, maħbubejn, maħfurejn minnu. Meta aħna nindunaw bi żball, meta aħna nindunaw biħtija tagħna, ejjew induru mill-ewwel lejħ u li jitfa' fuq kull wieħed u kull waħda minna il-ħniena. Il-parroċċa wkoll tgħinna biex verament inkunu siġra sabiħa, siġra tajba, li tagħmel frott sabiħ, li tagħmel frott tajjeb. Kemm huma sbieħ dawk is-simboli li jsemmi l-Vanġelu, iż-żewġ frottijiet, it-tejn u l-għeneb. Ġesu fil-Vanġelu jgħid mix-xewk ma taqtax tejn u mill-ollieq ma tieħux għeneb. Għalfejn isemmi dawn iż-żewġ frottijiet Ġesu fil-Vanġelu? Għal raġuni sempliċi. Dawn iż-żewġ frottijiet flimkien mas-siġra taż-żebbuġ maż-żebbuġa kienu s-simbolu, is-sinjal tal-poplu l-magħżul, tal-poplu ludi, tal-komunità li Alla għażel għalih. It-tejn, it-tina, il-ħlewwa tagħha kienet dejjem imqabbla mal-ħlewwa tal-Iskrittura, mal-ħlewwa tal-kelma tal-Alla. Tiftakru darba Ġesu lil Nataniel fil-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidlu jiena rajtek meta kont taħt it-tina. X'kien qiegħed jagħmel taħt it-tina Nataniel? Jekk mhux jaqra l-Iskrittura. Il-Lowt kienu jippruvaw jagħmlu l-ħila kollha tagħhom biex jaqraw l-Iskrittura propju taħt is-siġra tat-tejn. Mhux biss biex biċċuddell intom tafu sħana li tagħmel fil-vant nafsani, imma wkoll għax il-ħlewwa tal-kelma ta' Alla tixbaħ il-ħlewwa tat-tejn. Kemm il-darba l-profeti fl-Antik Testament iqablu l-kelma ta' Alla mal-għasel, mal-ħlewwa tal-frotta li wieħed jiekol li tinżel fih u tagħtih isliem il-paċi f'qalbu. U dan hu dak li tagħmlu hawnhekk fil-parroċċa. Il-parroċċa twassal lil kull min jixtieq li tfal iż-żgħar ma' speċjali huma weħejruhom għat-qarbina għall-griżma, imma mhux biss anki lill-adolescenti, liż-żgħażagħ, lill-arajjes, lill-koppji miż-żewġin. Il-parroċċa twassal il-ħlewwa tal-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla li sserraħlek qalbek, li timliek, mhux taqtalek il-ġuħ biss, imma tagħtik il-pjaċir, il-gost tal-ħajja. Hija l-kelma li ddawwalna, hija l-kelma li tagħtina il-qawwa
l-enerġija li tant għandna bżonn meta ngħejjew, meta nkunu mobbija bid-diffikultajiet, hija din il-kelma tal-Alla. Imma wkoll hemm l-għasejr tal-għeneb imsemmi fl-Iskrittura llum fil-Vanġelu tal-lum. Mill-ollieq ma tieħdux għeneb. U aħna niġu hawn għax il-parroċċa tatina l-għeneb, tatina l-għeneb masur, l-għeneb masur tal-Ewkaristija. Jiena d-dilja vera, jgħid Ġesu. Jiena d-dilja vera. Danu demmi, ħudu ixorbu. L-imbejt li jitrasforma ruħu, jinbidel fid-dem ta' Ġesu. U aħna niġu hawn niċċelebraw l-Ewkaristija. Grazzi għall-preżenza tas-saċerdot, grazzi għall-preżenza tal-parroċċa. Is-saċerdot mhux xi ħadd ola l fuq minn nies l-oħra. Mhux xi ħadd li għandu iktar dinjità mill-oħrajn. Kemm jekk ikun saċerdot, kemm jekk ikun isqof, kemm jekk ikun kardinal u kemm jekk papa. Aħna bħal ħaddieħor. Għandna l-istess dinjità quddiem Alla. M'hemmx wieħed iktar importanti mill-ieħor. Hemm sempliċiment persuni missjoni differenti. Il-kol kemm aħna għandna missjoni differenti, għandna sejħa differenti, imma għandna l-istess dinjità kollha kemm aħna quddiem Alla. U hekk għandna nqisu lil xulxejn b'sempliċità, b'akkoljenza, b'imħabba, b'rispett. Rispett lejn id-dinjità ta' kull wieħed u kull waħda. Rispett li nistgħu nħossuh f'Ġesu Ewkaristija, Alla nnifsu li jsir biċċa ħobs sempliċi, jsir ftit imbejt dem biex aħna nkunu nistgħu nilħquh, nkunu nistgħu nixorbuh. Xatta rispett, xatta qima, xatta mħabba ta' Ġesu lejn kull wieħed u kull waħda minna, lejn kull bniedem u minnu. Allura din hi l-parroċċa. Il-parroċċa tfejjaqna fil-qalb. Il-parroċċa tatina il-frott tat-tejn li hija l-kelma, tatina l-frott tal-għeneb li hija l-Ewkaristija. Il-parroċċa tgħinna biex kull wieħed u kull waħda minna ngħixu b'rispettu b'imħabba lejn xulxejn. Hija laboratorju il-parroċċa, workshop il-parroċċa, factory il-parroċċa ta' xiex tal-imħabba li talmu nħobbu l-iktar bżonn li għandu l-bniedem fi żmienna. U għandkom intom tkunu kburejn, mhux biss bil-parroċċa sabiħa tagħkom, mhux biss bl-inizjattivi frott tal-ħidma tas-saċerdoti tagħkom. U minn hawn nixtieq nirringrazzjahom minn qalbi tal-ħidma, tad-dedikazzjoni kontinwa li għamlu magħkom. Imma wkoll għandkom tkunu kburejn għax blajnuna Alla għal ħafna snejn, għal storja twila din il-parroċċa ta' ħafna vokazzjonijiet. Ma nistax ma nsemmejx il-lejla, lejlet il-ġurnata ta' twelid tiegħu u lejlet il-ġurnata tal-konsagrazzjoni tiegħu bħala isqof lil Nikol Kawki. Bħalada l-isqof Kawki kien jalaq snienu fit-2 ta' Marzu u bħalada wkoll l-isqof ġie konsagrat isqof ta' Dioċesitana. Hekk Jalla l-Mulej ikompli joħroġ minn din il-parroċċa għażiża iddedikata lil Marija u lil Eliżabetta aktar vokazzjonijiet għas-saċerdozju ma wkoll għall-ħajja tal-familja, għall-ħajja miż-żewġa, għall-imħabba ta' bejn ir-raġel u l-mara, imħabba fidila, imħabba sempliċi, imħabba li tagħti l-frott. Il-Mulej jibirek lilkom u l-familji tagħkom.